F'Marzu tal-1997 kont qiegħed fuq cruise u kellna ftit ġranet fejn ma naraw xart, konna nbaħru biss. Ma kien soltu tieri noqgħod nara television imma kont rilassat u bdejt insegwi ftit aħbarijiet li kienu qed ixandrulna bis-satellita. U f'dak iż-żmien kien hemm storja, aħbar li twaħħax u kexkxitni ħallitni impressjonant sal-lum. Franco Santa Fe, San Diego, California, 39 mara u raġel instabu mejtin fuq sodod. Kienu kollha libsin l-istess, popoċċi tal-ġiri Nike u bwiċċhom f'borza tal-plastik. U mottijim verijiet viola, dan kienu kollha xorbu tuffeħ masur, vodka u taħlita ta' doza qawwija ta' phenobarbital u hydrocodone. Id-dinja kienet ixxokkjata b'dan is-suwiċidju tal-massa. Dawn kienu jiffurmaw parti minn kult magħruf bħala Heaven's Gate. Dan il-kult beda fis-sena 1974 mill-koppja Marshall Applewhite u Bonnie Nettles. Bonnie kienet nurse Ford psikjatriku u hemmhekk iltaqat ma' Applewhite li kien pazjent. Bidlu jisimha mal-Bow u Pip. Hi mietet bil-kanċer fl-1985. Qabel il-mewt ta' Nettles, it-tnejn kellhom it-twemmin bbażat fuq ir-reliġjon Nisranija Presbiterjana, imżewwaq biex bijat mill-fantaxjenza, speċjalment Star Wars u Close Encounters. Kienu jemnu li ġisimhom kien oxra materjali li ġo fija hemm il-parti spiritwali. Dawk li kienu janaqdu ma' setta kien jitilqu l-familji u jagħtu flushom kollha lis-setta. Wara il-mewt ta' seħbitu, Applewhite iffissa li jridu jinqalgħu minn din il-qoxra materjali u jkunu aktar spiritwali. Għalhekk insista li ma jixorbux spiriti, ma jaklux fast foods u ma jkollhom xewqat sessuali. Fil-fatt, il-biċċa kbira minnhom kienu kkastraw lilhom infushom. Applewhite qal li d-dixxipli tiegħu li hu kien it-tieni miġġa ta' Kristu, li Alla kien alien avanzat u li kienu waslu fl-aħħar ta' żminijiet. Kien wieħed mill-ewwel kulti li beda juża l-internet bħala komunikazzjoni. Barra minn hekk, il-biċċa kbira tal-membri kienu jaqilgħu l-flus għal kawża tagħhom billi jiddisinjaw websites kummerċjali. Fil-bidu ta' snin design minn naħa l-oħra, nqatgħu aktar mill-ħajja u bdew jippruvaw jużaw l-internet biex jirrekrutaw membri ġodda. Sa dan it-tant fid-dinja normali, żewġ astronomi Amerikani wieħed professjonali u l-ħor dilettant, Alan Hale u Thomas Bopp, kienu qed jaħdmu fuq proġett flimkien. F'Lulju tal-1995, indipendentement, skoprew kometa li semmewa Hale-Bopp. Din l-iskoperta tat skop lil dan il-kult. Il-ħsieb tas-suwiċidju ma kienx li jmutu imma li jeħilsu minn ġisimhom u jittajru lejn vettura spazjali li skont huma kienet moħbija wara l-kometa Hale-Bopp li dak iż-żmien kienet għaddejja qrib id-dinja. Is-suwiċidju seħħ matul 3 ijiem. Applewhite kien wieħed minn tal-aħħar ma mhux l-aħħar wieħed li neħħa ħajtu bidejh. Għalihom ma kienux qegħdin ineħħu ħajthom bidejhom imma jilliberaw rwieħhom biex ikunu jistgħu jittajru lejn il-vettura spazjali. Minn hemm jimxu wara l-kometa Hale-Bopp u jittieħdu f'ħajja ġdida fl-ispazju. Minflok nafu x'ġara, fis-26 ta' Marzu 1997, 39 membru inkluż Applewhite instabu mejta lebsin tracksuit suwed u papoċċi ta' Nike bwiċċhom motti bidrab viola. Dan ma kienx l-uniku każ ta' membri ta' kult li kommetew suwiċidju f'numru mdaqqas, hija ħasra kbira u din ġejja minn fiduċja fi bniedem deluż li jinfluwenza nies li jkunu vulnerabbli u forsi għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Għalhekk huwa importanti l-ħsieb kritiku li niżnu nfittxu narxu għall-evidenza. Kultant issib nies li ma jiddistingwux bejn fantasija u realtà. Kif dejjem qed, il-fantasija u l-immaġinazzjoni huma sbieħ għax nistgħu nimirħu fil-kreattività u ninsaw ftit ukoll il-problemi ta' madwarna. Imma saqajna rrid jibqgħu sodi mal-art. Qabel naċċettaw allegazzjonijiet strambi u straordinarji, irridu l-ewwel naraw li hemm provi. Di kienet storja ftit makabra, imma importanti li nifaċċjaw ir-realtà. Nitalmu mill-iżbalji sfortunati ta' ħaddieħor. Jekk dawn ix-xandirit qed jogħġbukom, komplu segwu u għamlu like. U jekk għandkom xi kummenti jibgħatu email fuq xettiku@gmail.com u sakemm niltaqgħu għal vlog li jmiss saħħa lil kulħadd.